Inġust, hekk indeskritt il-każ ta' żewġ żgħażagħ gradwati fil-liġi li fl-aħħar xhur il-Kamra tal-Avukati opponiet illi jingħataw il-warrant. Dan kien żvelat mill-gazzetta Kullħadd li juriet kif kien hemm student ieħor li gradwa u għadda mill-eżami tal-istess warrant fl-istess żmien u ingħata l-warrant minkejja li fl-imoddi kellu każ mal-ġustizzja. Jirriżulta li f'dan il-każ kien hemm konklużjonijiet aktar gravi minn ta' dawn iż-żewġ studenti li sabu kampanja kontra tagħhom mit-Times of Malta, gruppi ta' midja soċjali u persuni qrib l-oppożizzjoni. Iktar minn hekk l-istess persuna illum avukat bil-warrant għandu każ ieħor pendenti għax allegatament ħebb għall-uffiċjal pubbliku. Il-gazzetta Kullħadd qalet li mhix tippubblika isem dan l-istudent għaliex temmen li la darba l-bord ta' ġudikanti ħassew li dan l-istudent għandu jingħata t-tieni ċans, m'għandix tkun hi li tħammġu inġustament u xekkillu l-karriera. Imkejjen fil-qorti sostnew li dan il-każ u evidenza ċara li l-każ ta' Janika Barbara u Thomas Sant, iż-żewġ studenti li l-Kamra tal-Avukati opponiet li jingħataw il-warrant, għandu xamma ta' preġudizzju u skopijiet ulterjuri li għalkemm hemm suspetti tagħhom mhumiex magħrufa pubblikament. L-istess imkejjen attribwew ukoll ċertu kummenti għal kampanja li bdiet it-Times of Malta permezz tal-ġurnalist Ivan Camilleri biex huma ma jingħatawx il-warrant. Barbara u Sant fil-fatt ma nstabux ħatja anke jekk ammettew l-akkużi kontrihom. F'dikjarazzjoni rari u bi kliem meqjus, l-Assoċjazzjoni tal-Imħalfin u l-Maġistrati wkoll kienet tkellmet dwar dan il-każ. L-Assoċjazzjoni tal-Ġudikanti kienet spjegat li fil-verità iż-żewġ avukati Sant u Barbara jingħataw il-libertà kundizzjonata u mhux sentenza sospiża. Dan ifisser li ż-żewġ avukati li għadu għall-eżami tal-warrant quddiem żewġ imħalfin kellhom kondotta nadifa. L-aħbar li kien hemm min oppona li dawn iż-żewġ żgħażagħ jingħataw il-warrant kienet waslet għal rabja kbira fis-soċjetà, b'ħafna jargumentaw x'messaġġ inkunu qed nibagħtu jekk nikkundannaw lil xi ħadd għal omru għal żball f'żożitu. Filwaqt li l-Ministru għall-Ġustizzja konferma fl-aħħar jiem li se jkun qed jagħti l-warrant għax se jimxi fuq il-parir tal-ġudikanti.